Fl-aħħar jiem diversi persuni għamlu kuntatt ma' Net News għax kellhom appuntamenti l-isptar li kienu mħassra. B'dawk li kellmuna qalu li l-appuntamenti tħassru minħabba direttivi li għandhom l-infermiera. Aktar kmieni din il-ġimgħa Net News vela li l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN kienet għaddiet lill-membri tagħha għadd ta' direttivi li jolqtu lill-isptarijiet kollha u lill-qasam tal-kura primarja li jinkludu il-polikliniċi. Dan wara li l-Gvern mar lura mill-wedjiet li jagħmel l-istess union ftit tal-ġimgħat ilu. Fl-14 ta' Awwissu l-MUMN kienet ħabbret li laħqet ftehim mal-Gvern biex l-infermieri li jaħdmu shifts itwal minn 8 sigħat jingħataw 12 siegħa leave ekstra ħalli jagħmlu tajjeb għal xi diskrepanzi fl-aġġustament tal-leave tagħhom. Il-Gvern kien wieħed lill-Union ukoll li dawk l-infermiera li kellhom joħorġu b'leave ta' kwarantina mill-ewwel tal-Unjunaw ma kinux se jitilfu l-allowances tal-ħdud tagħhom. Madankollu issa jidher li l-Gvern mar lura minn kliemu u l-membri tal-Union la se jingħataw 12 siegħa leave u lanqas il-ħlas blura li kienu mwiegħda. Barra minn hekk il-MUMN qed tisħaq li minħabba nuqqas qawwi ta' infermiera l-isptarijiet saru riskjużi għal pazjenti u għall-ħaddiema meta fl-istess waqt hemm infermiera jistennew biex jiġu impjegati u għalhekk qed tisħaq li din l-attitudni turi kemm l-infermiera qed ikunu trattati ta' ċittadini tat-tieni klassi. Id-direttivi li għadhom fis-seħħ jinkludu li ma jsirx ħasir ta' pazjenti, li pazjenti ma jkunux akkumpanjati minn infermiera għal X-rays, teatri tal-operazzjonijiet jew għall outpatients, milli ta' formularju għandu jkun limitat għal dak minimu u t-teħid tad-demm għandu jitwaqqaf. Il-lista ta' direttivi hi twila u tvarja minn sptar għal ieħor. Ħaddiema tas-saħħa fiċ-ċentru tal-onkoloġija St. Mamo, fit-taqsima tal-emerġenza fir-renal units, fit-taqsima tal-pedjatrija tat-trabi tat-twelid, fil-kura intensiva u fid-delivery suite fost l-oħrajn huma eżentati minn dawn id-direttivi. Għal din il-U-turn tal-Gvern qed ibatu wkoll il-pazjenti fosthom dawk li ċemplu l-Net News għax kellhom appuntamenti importanti ta' follow-up wara li kienu sarulhom interventi ta' trattament għal kanċer li issa reġgħu spiċċaw posposti, kif kienu posposti wkoll interventi u trattamenti għal persuni bil-kanċer.